Nselli għanna meriti għakber. Proset. Il-tqajt maħħa? Le, ma ta' fin, ta' unnek ikun għaw l-news qabel. Nimrod fil-kelma, kif kienem fi żmien ġifiri l-Ġermaniżi u żmien it-tieni gwerra, Nimrod ziġru l-emmolaw. Kienem wahda Grasso fil-fat, kienet taħdem kontra l-Maltin di, Grasso? Kienet spija ta' Taljani, hija. Fimni, kienem ħafna Maltin illi kien Minix jipreferu. onorat li nejt li kienet tiġi minn nibxi. Ma kienem ħafna Maltin illi kienu jipreferu jiservu ta' widna. U għalaw lira u kolbija, ġifiri. Għataw minn għadu bl-istess. Tar mill-prinċipi għaslu man badu. Jaf kella l-prinċipi taħħa differenti. La tkun Maltija ma nafx prinċipi jkollu. Jaf kienu jemnu Biex tidderiġi l-aeroplani għal kontra pajizek stess. Għanna teżijiet sħaħ politiċi fuq da kollu, ġifiri. Mela ħjar ma mmurru xew. Rritu morru finiħor, għalix issa rridu nifukaw fuq dak illi ewritna u dak illi għanna, ġisimna. Ekku, prosit. U normalment ġan, meta dak li jkun jibda jinbidel, jiġi jisu beħaltejn, ma nafx għax smajta int, tejt imma inkun kontentab li għamilt nafas iktar, nifraħ ma nifraħx x'namel. Ħafna nies jibżaw minn dik li jgħidu la complacency. Kulħadd kważi li tgħid imma Marelli kemm għandi nifraħ fis-sens għandi ngħid isma' jiena wasalt fejn xtaqt għandi nibqa' nimbotta x'l-aħjar li nagħmel. U li sabu ġan hija li għandna bżonn naqra mit-tnejn. Fil-ma sens. Trid tkun li biżejjed tajjeb illi inti tajt isma' jiena nista' faqqas subajja kif kien qed jgħidilna anke tabbi ftit ilu. U b'konsegwenza ta' forsi anka ġenetika, jiena jiġri li xi ħaġa serja. Ġifieri tinkun li wasalt fej wasalt hemm fatturi oħrajn illi jista' jkun millum għal għadajna nitlef dak il-progress li nkun għamilt, sfortunatament. Speċjalment affarijiet ta' saħħa kif sema anka t-tabib. Allura rrid inkun li naf li dak li għandi mhux garantit. Però fl-istess ħin, jiena rrid dejjem nemmen illi the best is yet to come. Mela l-aħjar tiegħi, u fil-fatt sabu li waħda mill-ara affarijiet li nagħmlu ġan. Ija li niltaqgħu pereżempju madwar mejda u nibdew ngħidu tiftakar fi żmieni kemm konna sew 30 sen ilu. Di kulħadd jagħmilha. U kulħadd jagħmilha. Għana fil-ħadd minn ma jagħmilix. Ekku, u sfortunatament hija xi ħaġa perikoluża immens. Għax psikoloġikament inti tkun qed titfa' qisek lil moħħok f'ċertu direzzjoni illi s-salaħjar tiegħi għadda u mhux ġej żmien illi huwa aħjar. Psikoloġikament sabu li hija qawwija ferm. Fil-fatt għamlu studji ġan fej qabdu numru żgħir ta' nies u qalulhom inti l-qudiem la tkun 60-70 sena kif timmaġinak li tkun. U qalulhom prova pinġi bej wieħed u ieħor jew ikteb naqra diskrizzjoni. U kważi kollha dew jgħidulek b'darek mawweġ, forsi bil-bastun, forsi f'wheelchair. Kien hemm vera ftit illi qalu jien nimmaġina nibqa' kif jien ta' għax jiena naħseb ħansomma. Jien naħseb terġa' ħankun kif jiena, però biktar età allura biktar esperjenza allura ħankun aħjar milli jien. Fil-fatt li qalulhom fl-aħħar tal-istudju taf x'kien ġan. Illi inti iktar ma timmaġinak illi ħatkun ħażin il-qudiem, iktar moħħok l-hemmhekk ħajjieħdok. Waqt li jekk timmaġinak u timmira illi tasal li tkun aħjar milli inti llum, moħħok ħajjieħdok l-hemmhekk ukoll. Ara kemm Mi kwistjoni ta' mentalità. Hija kwistjoni ta' mentalità. Jekk kien isejr żball, kont qed naqra xi deċiżjoni ta' rati jekk minn isejr żball il-Kanada. U din il-ġimgħa, ma nafx hekk insejt hekk il-Kanada, ma din il-ġimgħa kien hemm raġel ta' 65 sena illi daħħal rikors fejn irid imeri l-età tiegħu għax huwa jħossu ta' 45 sena. U meta taraħ, vera, alla jbirku, hemm iżomm lilu nnifsu sew. Ma dan għandu din il-mentalità li qed tgħid inti. Ekku. Għaw Malta għandek ħafna nies li jgħidulek u tfadallu żmien dak, u dik trik dak kemm tħobb Ġifieri, mingħajr ma qisna aħna ħdu pjaċir bil-batut. Ekku. U għandna ħafna nies illi jisom jieħdu gost, illi għaxara qabel kont ta' jew fi żmien missa, issa żmienek ukoll, ġifieri. Di tot tal-ħafna nies li qed isegwuna bħalissa. Ara, u sfortunatament inti meta tajt għal-mod tal-kelma dak għandu żmien kif qed tajt inti, isek qed tittieħ ċertifikat u fl-istess kien qed turi inti x'temmen, dik li tinkwetani. Ekku. Inti qed temmen illi meta tikber għandek titqawwa, għandek tintelaq, għandek ma tibqax toħroġ mid-dar. Huma daw l-affarijiet bir-rispett kollu lejn kulħadd li anke jwasslu lejn id-depressjoni, lejn id-dwejjaq, u mbagħad tara qisu kif dak id-dwejjaq tbattlu fuq ħadd ieħor, tispiċċa toqgħod tgħid kontra dik, kontra l-oħra.
Taqbad ċertu ċiklu illi għalik huwa ħażin, huwa ħażin għal ta' madwarek ukoll. Isek tipprepara it-triq għal qabar ngħidilha jiena. Mhux hekk. B'dik il-mentalità. Il-moħħ biex nispjega hekk ġan, qisu l-internet. Jekk inti tiktiblu war, x'ħajtellallek ritratt ta' nies mejtin u bumbi u jagħmel. Jekk fl-istess website tiktiblu love, nies jitanqu, nies jinħabbu forsi xi bejli. Il-floor manager tagħna. Il-floor manager u tara love symbol Malti. La Viking. U allura il-moħħ jagħmel l-istess. Inti li ħaddieħ ħajatik lura. Jekk ħatajdlu jiena ħanasal biex inkompli dem aħjar milli jien illum, millu ħajbqa' jieħdok f'dik id-direzzjoni. Jekk minn naħa l-oħra, inti ħadd sa 5 snin oħra nibda naħsiblu jiena x'issa għandi l-40, sa naqqas mill-exercise pereżempju hemm nixtieq nasal, ma mmurx inweġġa' x'issa qed inkun iktar batuta jew fraġli. Tajjeb, jew hemm min jgħidlek issa l-prijorità hi it-tfal kollox jiena issa li kelli nagħmel għamiltu. Dik hija mentalità ta' biex inti tfalli. Għax ironikament, iktar ma tikber, iktar number one għandek bżonn exercise. Ħalli ġismek flok ma jmur lura jmur il-qoddim. Number two, iktar trid toqgħod attent x'tiekol u x'tagħmel. Għax li qed tagħmel inti qed tinfluwenza lil min ġie warajk u lil tim madwarek, allura inti għandek responsabilità. Dik hija importanti ħafna wkoll. Fl-aħħar mhux l-inqas, jekk trid li tfal tgawdihom. Però aktar minn hekk, jekk trid li huma igawduk, kemm importanti li tieħu ħsieb l-unika ħaġa kif qed tajjeb inti ġan li writna, li huwa ġisimna. Kieku kellna ngħidulek, pereżempju lilek jew ikun min ikun ġan, ngħidulek isma' inti ħajkollok karozza waħda f'ħajtek. Sewwa. Tista' tkun l-isbaħ karozza li tixtieq. Però waħda se jkollok. Minn mindu talaq 18 sa ma teqa' fis-suq. Ara kif tieħu ħsiebha. Ara kif tieħu ħsiebha. Ma ġisimna le. Le dak dak intuħ jikoll imbarazz jekk hemm bżonn u nġib l-iskuża għax żmien il-festi u għax liste. Ġifieri jekk taqbad il-kulħadd, pereżempju, ejja mhux il-karozza, d-dar pereżempju. Kulħadd jiddedika u dak li jkun inaddaf kull jum u żejjen u jagħmel fid-dar, imma mbagħad ta' ġismu le. U jekk jgħidulu għandu zokkor jibqa' jiekol il-ħelu jekk vera jgħidxi. U ngħidlek id-dritt. Imma x'nistgħu nagħmlu biex din mentalità nbidluha? Ekku, ara, li tkun pożittiv. Meta qed nistgħu nagħmlu kull wieħed, ta' mhux qed nitkellmu. Li tkun pożittiv ġan huwa statement kbir, però huwa l-iktar wieħed importanti. Tkun pożittiv xi ġifieri. Illi inti malli tiftaħ għajnejk di sabu li vera tgħin anke għal fat loss indirettament ġan. Illi inti malli tiftaħ għajnejk tgħid grazzi natura sinjuralla ra fiex temmen inti, m'għandniex problema. Tgħid grazzi illi għandi parajnej biex nara x'ħenu. Grazzi li għandi alarm li qajjimni flok ma bqajt rieqed. Grazzi li kelli kutra biex nitatti. Biex nitatta. Grazzi illi għandi tazzi l-mal nista nixrob li għandi idej biex baddik it-tazza. Jekk tidra. Tirringrazzja n-natura l-Alla l-min tixtieq qalbek għal kull ħaġa żgħira, dak il-ferħ li inti tħoss ħajjejnek biex naqqas ħafna l-istress, l-ansjetà u biżmien anka jgħin ħafna fil-kura ta' depressjoni. U għalfejn għandu x'aqsam mal-exercise għax iktar maħna ansjużi, inkwitati u forsi anka depressati, hemm ħafna iktar ċans li niżvugaw fl-ikel u fix-xorb. L-ikel u x-xorb se jwassal iktar uġieħ, iktar kobor, iktar sizes kbar, so on and so forth. Mela, jekk tibda minn filgħodu tgħid grazzi, grazzi li tfajla lil mara li restitlek l-affarijiet li ħadet ħsiebek li kelmitek li laqatek, tallimejt grazzi u ħoss dik il-grazzi, għax anke ma tgħidix titħossa. Ħajjejnek ħafna għal fett los ukoll, minħabba dar raġunijiet li semmejna. Jien ħanid grazzi lilek li wassaltilna dan il-messaġġ fidejkom biex mhux biss tirringrazzjaw il dak u ieħor, però irringrazzjaw kun rikonoxxenti għal dak illi għandek. Jiena ħankun magħkom minn hawn ftit minuti oħra miegħi fl-istudio. Inti semmejt li la Viking il-floor manager tagħna. Naħseb dan huwa wieħed mis-sex icons tat-television Malti. Taf minnu? Għajt il-ħat warajja. Ma semmi li 3 irġiel sex icons tat-television lokali. Riċetti jew passati? Le, tissa, tal-moment. Isemmu żgur lil-Ben. Daku, mill-ewwel. Ben Kamil miegħi u magħkom minn hawn ftit ta' minuti oħra. Nistennewkom hawnhekk. Jean-Claude Mikallef jirringrazzja lil MAF Hairdressing